nieħu il-kummenti. L-għonis, grazzi l-daw kolla li għedin għawek, l-entuzjazmu bis li għaw ġew, tiġa naħseb jinċita l-daw kolla li t-segwuna biex jamlu donazzjoni taħħom. Mill-moment li tħanna ġew, naħseb, mux bis il-kuluri u ċabċip u l-ajjatu u il-briju, imma tħoss enerġija kbira illi naħseb Bjorn jirnexxilu jitrasmetti illi żgur illi dak illi għandu f'moħħu illi jagħmel nkunu nistgħu metquh. Jiena ovvjament għal-kemm uġibt noqgħod nitkellem ma' xi nies, fil-bidu kienet ftit diffiċli għax qabli kien hawn Rowan Muscat u qalu li ħasbu li dħalt substitute minn flok. Ġifieri dik lajta. Imma mbagħad bdejna nirrankaw. In-nies qed iċemplu mhux biss biex jagħtu donazzjoni, imma biex jgħidu grazzi l daw kollha li qed jgħinu u biex iħeġġu l-oħrajn jgħinu bħal. Grazzi ħafna. Kien hemm xi ħadd illi wkoll ċempilli ftit kelli ċans nkellmu qalli li għandu diżabilità, qalli qed iċempel ukoll biex juri l-appoġġ tiegħu personalment għal din il-biċċa xogħol li qed nagħmlu flimkien. Prosit Bjorn. Grazzi ħafna il-kap ta' oppożizzjoni li qed hawnhekk magħna biex iwieġeb it-telefon.